F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura magħna, grazzi tal-li qegħdin nissegwu niskata wasal lilħin biex nilqawkom u nlaqgħukom għall-aħħar mistieden li għandna fil-programm. Fil-fatt għandna lil Kane Said li huwa uffiċjal eżekuttiv għal promozzjoni Fondazzjoni Lob Responsabbli. Kane huwa regolari magħna fil-programm u dejjem nitkellmu dwar il-Fondazzjoni Lob Responsabbli kemm importanti li nkunu responsabbli magħna nfusna imma aktar ma' dawk ta' madwarna u mal-maħbubin tagħna. Lum ħanitkellmu dwar xi ħaġa li qatt ma trattajniha s'issa. Kif aħna Kane? Insellimlek Angela u insellem lit-telespettaturi kollha. Jiena ngħidlek grazzi anke tal-li taqsam l-arfien tiegħek mat-telespettaturi ta' Niskata u tażel dan il-programm biex inkunu nistgħu inwasslu din l-informazzjoni. Il-Fondazzjoni taħdem ħafna u taħdem ħafna bil-għaqal biex tagħtu support il dawn il-persuni li jkollhom il-problemi. Però llum teżisti wkoll l-esklużjoni biex ngħidu hekk ġieli mistejnija en passant. Meta qed ngħidu l-esklużjoni, xi tfisser ħalli jifhmuna anki t-telespettaturi tagħna? Wieħed mis-servizzi li tatwa l-Fondazzjoni Lob Responsabbli huwa li tipproċessa formuli ta' esklużjoni, dak li bl-Ingliż aħna ngħidulhom self-barring forms. Issa, mela, ħanieħdu eżempju, għandek persuna li dil-persuna qiegħda tbati mill-vizzju tal-lob tal-azzard, qiegħda tbati mill-lob patoloġiku, mill-vizzju tal-lob patoloġiku xiġifieri. Fejn inti l-persuna torqod taħseb fil-lob, toħlom bil-lob nistgħu ngħidu hekk u tqum tilab, tqum tirriskja flusha għal ammont twil ta' ħin u tirriskja ħafna flus. Dik il-persuna tikkuntattjana lilna permezz tal-linja ta' support nazzjonali 1777 u kif tikkuntattjana turi l-inizjattiva turi l-ħeġġa li teskludi lilha innifisha minn fejn. L-esklużjoni tiġi attwata għal 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Għandna wkoll l-għażla ta' l-auto-renew, xiġifieri, li l-esklużjoni tiġi awtomatikament rinnovata kull sena. Issa, minn fejn tiġi eskluża l-persuna? Qabel ma tirrispondi għal din il-mistoqsija, għaliex jien għandi ħafna mistoqsijiet dwar dak li għad. Persuna meta tażel li tmur għall-esklużjoni trid taċċetta magħha nnifisha illi għandha problema. U hemmhekk mhux faċli għaliex aħna nafu illi she is the last to know illi jkollha l-problema. Illa għaliex kultant ta' madwara min jaf kemm idumu jgħidu lil din il-persuna isma' joqgħod attent għax qed taqbes il-limit. U meta jidħlu l-flus, mhux hi tkun qed tbati, ibatu li żjed dawk ta' madwara għaliex forsi tkun qed tgħidha tilab qed ngħid jista' jkun hu. U l-aħħar persuna li taċċetta li jkun hemm din il-problema. Ekku, il-vizzju tal-lob tal-azzard huwa vizzju partikolari fejn il-vizzju l-oħrajn, dejjem nirrepeti, fejn inti m'għandekx il-sintomi li juru fuq ġismek. U tal-madwar allura hija diffiċli aktar biex jindunaw li l-maħbub jew maħbuba tagħhom qed ibati minn dan il-vizzju. Allura rridu noqogħdu tikk aktar sensittivi u rridu nkunu ħafna aktar konxi. Jiena kont qed nitkellem issa fuq il-formuli ta' esklużjoni minn fejn u għal kemm. Mela għal kemm tkellimna minn fejn. Minn 6 xhur? Għandek opzjoni, għandek għażla jew 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. U hemm ukoll l-għażla tal-auto-renew. Issa, minn fejn inti qed teskludi lilek innifsek? Qed teskludi lilek innifsek minn ħwienet tal-lob, għandek casinos, jew swali tat-tombla li bl-Ingliż ngħidulhom land-based, xiġifieri, fuq l-art, bini fuq l-art. Issa, xiġri, kif persuna tiġi għandna nirrepeti fil-konfidenzjalità assoluta.
Meta tiġi biex, skużani, Kejn, Yes, tamma yes, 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 jiena yes. jibdew għaddejn ħafna mistoqsijiet, qed jidher in-numru fejn wieħed jista' naturalment jikkuntattja lil dawn in-nies għaliex bħalissa min jaf min ikun qiegħed isegwi l-programm tagħna, jistgħu jkunu familjari, jista' jkun l-istess persuna li għandu din il-problema. ċemplu 1777. Kejn qed jiggarantilkom anki il-konfidenzjalità assoluta, però qed jiggarantilkom ukoll għajnuna f'dan il-każ. Ekku, is-sapport huwa garantit, Angela. Il-persuni jiġu l-uffiċini tagħna, nerġa' nirrepeti f'konfidenzjalità assoluta, jimlew l-applikazzjoni, il-self-barring form, il-formula ta' esklużjoni, u kif iħossu il-kilba li jilagħbu u jmorru f'kazino partikolari, hemmhekk il-database, is-sistema timmarka li dak il-persuna huwa għaddej minn esklużjoni u ma jkunx jista' jidħol. Issa, importanti li meta persuna ikun ġejjanna biex jimla din il-formula ta' esklużjoni, iġib miegħu il-karta tal-identità li hija rikjesta, jekk beħsiebu jeskludi lilu nnifsu għal perjodu indefinit, irrid iġib miegħu il-ċertifikat iffirmat minn speċjalist biex aħna ikonna valid proof li il-persuna għaddej ngħidulu ċertifikat mediku li l-persuna għaddej mill-vizzju. Taħġiġ taqt nistaqsi għaliex allura dawk in-nies ta' madwar biex jirrealizzaw li vera jkunu għax jista' jkun sospett u ma jkun xejn li jkunu għaddejjin propju anki minn dan il-vizzju. Hemm xi mistoqsijiet li wieħed jista' jagħmel biex jivverifika propju anki din is-sitwazzjoni? Iva, hemm diversi mistoqsijiet intrinsiċi, l-aktar importanti huma dawk il-mistoqsijiet li il-persuna li għaddej mill-problema jrid jagħmel lilu nnifsu u mhux bil-fors kun għaddej mill-problema, x'jiġifieri. Mela jiena qed nattwa l-attività tal-lob tal-azzard u nsaqsi lili nnifsi qiegħed nimxi mal-kontrolli ta' ħin, qiegħed nimxi mal-kontroll ta' flus, qed nagħti aktar importanza lill-lob tal-azzard milli lill-familja tiegħi. Wara li nirriskja u nitlef flusi qed inħoss il-kuxjenza tniġġiżni. Għandi bżonn għajnuna dawn huma kollha mistoqsijiet intrinsiċi. Illi jagħmel il-persuna lilu nnifsu. Li tajjeb li l-persuna tagħmel lilha nnifisha. Ħalli tirrealizza kif qed tajjeb ħafna inti Angela fil-bidu, tirrealizza li hija għandha problema u għandha bżonn l-għajnuna. Issa, vis-à-vis formula ta' esklużjoni, aħna qegħdin nitkellmu fuq land-based gaming parlors. X'jiġri vis-à-vis l-online mbagħad? Mhux hekk biss. U jekk ikunu esklużi dawn, ejja ngħidu mill-land-based, għaliex jiena nista' mmur forsi ma' xi ħbieb u ngħid ħanaljena ftit u noqgħod nilab. U ma jkunu avżati meta tidħol persuna, jiġifieri jiċċekkjawhom il dawn il-persuni meta jidħlu u jkunu qegħdin jilagħbu kif taħdem is-sistema. Inti meta tidħol f'każino, irid ikollok 25 sena l fuq, tippreżenta l-ID card tiegħek u l-ID card tgħaddem is-sistema u s-sistema tixellek bozza ħamra jew inkella jħalluk tidħol. Hemmhekk naraw li daw il-formula ta' esklużjoni huma validi immens fil-proċess ta' rkupru. Fejn jidħol id-dinja online, il-fondazzjoni għandha għażla wkoll. Tuża servizzi ta' kumpanija barranija partikolari fejn persuna tista' timblokka websites online tal-gambling, tal-lob tal-azzard. Fuq device wieħed jew aktar, għal sena jew aktar. Aħna mbagħad immexxuha skont il-każ. Imma l-għażla qiegħda hemmhekk, kemm bħala land-based u kemm bħala online. Jiena dejjem inħeġġeġ lit-telespettaturi li waqt li jisimgħuni iħossu daqsxejn il-kuxjenza tniġġes, jafu li għandhom problema, inħeġġiġhom biex jikkuntattjawna fuq il-linja ta' support nazzjonali 1777 ma fiha xejn ħażin. Tkellmu ma' tal-madwar, tkellmu magħna għandna staff professjonali sena sħiħa, il-helpline tagħna, s-support line tagħna huwa attiv 24 siegħa kuljum, u l-inizjattiva li tridu tbidlu ħajjitkom għall-aħjar.
U jekk il-persuna ma taċċettax li għandha jien qed nipprova nkun nara minn lenti differenti. Jekk il-persuna ma taċċettax li għandha problema, imma fil-verità javviċinawkom il-familjari tagħhom. Kif taħdem is-sistema f'dak il-każ? Ara, nirċievu telefonati konna każi li l-persuni tal-madwar ikunu kollha magħrufin li l-maħbub jew maħbuba għandha il-vizzju tal-lob tal-azzard. Imma jekk il-persuna per se li vvizzjat li vvizzjata mhuwiex konxju li għandu problema, ma jridx jaċċetta l-problema u allura ma jridx ifittex l-għajnuna, il-persuni tal-madwar għalxejn jippuxjaw, għalxejn iċemplu. Importantissimu li l-vvizzjat jitkellem ma tal-madwar, jaraf li għandu problema u jaraf li għandu bżonn l-għajnuna. Issa, xi ħaġa tal-aħħar qabel ma nikkonkludu għax verament sarilna l-ħin qed jidher il-helpline 1777 anke jekk ikunu familjari jistgħu jċemplu hemmhekk biex ikunu jistgħu jieħdu gwida ta' dak li qiegħed jiġri. Iżda, inti semmejt li għandhom bżonn ċertifikat ta' tabib. Ċertifikat mediku. Mediku. Għax da ma jidirx li għandu problemi, fil-verità medikament m'għandux problema. Iva, il-dinja professjonali hemm barra tirrikjedi, anzi inħeġġeġ li jekk inti qed tħoss li għandek problema, qed tħoss li l-vizzju qed jaffettwak mentalment, speċjalment inħeġġeġ li l-persuna tmur għall-għajnuna professjonali. Ekku. Issa kif tkun hemmhekk qed teżegwixxi l-għajnuna professjonali u llum il-ġurnata s-soċjetà tipprovdiha din l-għajnuna professjonali u dis-support, issaqsi għal ċertifikat mediku, iġġibu magħha u tkun tista' teskludi lilha nnifisha għal perjodu indefinit. U dan huwa l-ġid tiegħu u tal-maħbubin tiegħu fil-verità. Kejn ħan nikkonkludu hawnhekk. Grazzi, il-kejn nerġgħu niltaqgħu miegħu jekk Alla jrid fil-ġimgħat li ġejjin. Tinsewx, 1777 jekk intom tixtiequ għajnuna jew inkella gwida minn professjonisti bħal Kejn u membri tal-fondazzjoni. Grazzi. Wasalna verament biex nikkonkludu. Mhux se